L-Aġenzija Żgħażagħ nediet opportunità ġdida li għandha l-iskop li tippromuovi t-talent tal-kitba, tal-mużika u l-kant. Iż-żgħażagħ li jidħlu għal din l-opportunità bl-isem ta' Songcraft se jingħataw ukoll gwida professjonali minn kantawturi rinomati fosthom Alexandra Holden, Ivan Borċ u Mark Tsitzabela. Dan apparti li se jkollhom l-opportunità li fit-tmiem l-esperjenza tagħhom jieħdu sehem f'kunċert quddiem udjenza, opportunitajiet fuq it-televiżjoni u r-radju kif ukoll preżenza fil-medja. Dwar Songcraft, Net News tkellem ma' Isabel Malija, youth worker fih dan Aġenzija Żgħażagħ. Inizjattiva li permezz tagħha hemm l-idea li jkollhom il-mentors nabbinaw dawn il-nies li applikaw iż-żgħażagħ li applikaw skont il-mużika li huma jiktbu ma' mentor adattata lihom ħalli jgħinhom kif huma jistgħu itejbu l-ħiliet tagħhom fil-mużika forsi jirranġaw xi ħaġa biex jagħmluha daqsxejn aħjar u anke biex ikunu jistgħu ikantaw fil-pubbliku biex jesebixxu quddiem udjenza. Din l-opportunità qed issir bi sħab ma' spazju kreattiv u hija miftuħa għal żgħażagħ ta' bejn is-16 u 18-il sena. L-applikazzjonijiet jibqgħu miftuħa sal-10 ta' frar.